Jina Samuel Azzopardi, nirrappreżenta l-Reġjun Għawdex ġewwa l-Kumitat tar-Reġjuni, istituzzjoni fi Brussell, u nkun qed naħdem fuq opinjoni għall-istess Kumitat tar-Reġjuni illi hija ntitolata l-iżvilupp inizjattiv u l-iżvilupp sostenibbli tal-ekonomija bluna fil-punent tal-Mediterran. Mela din hi opinjoni importanti ħafna li x'tolqot propju l-ekonomija bluna inizjattiva tal-Unjoni Ewropea fuq il-punent tal-Mediterran u illi allura qed nitkellmu fuq is-South tal-Ewropa u kif ukoll in-North tal-Afrika. Qed nitkellmu fuq żona illi għandha 481 sit protett, qed nitkellmu żona biodiversità kbira ħafna, qed nitkellmu fuq żona illi fija fuq 200 port, qed nitkellmu wkoll fuq żona illi tara bel 2013-2015 rat 11,000 immigrant illegali jaqsmu kull xahar. Huwa importanti ħafna illi jkunu mvaluti il-bliet illi hemm ġewwa il-Mediterran, jkunu mvaluti fil-livelli kollha għaliex huma l-gvernijiet lokali u reġjonali li huma l-eqreb lejn dawn ir-realtajiet ukoll li jeżistu ġewwa il-Mediterran. Jekk nitkellmu wkoll fuq iż-żgħażagħ tagħna l-unemployment għoli li hemm f'din iż-żona wkoll ranging minn 14% sa 48%, dan huwa importanti li ninvolvu l-kulħadd sabiex l-istrumenti li għandha l-Unjoni Ewropea speċjalment dak għandu x'jaqsam funding ikun utilizzat l-aħjar u fl-aħjar mod. Dan ser ikun suġġett ukoll li huwa importantissimu ħafna għal Għawdex u anke għal Malta. Ir-raġuni hija li anke tikkumbaċa mal-linja nazzjonali politika nazzjonali li għandna ta' Eko Għawdex u wkoll għaliex iż-żona il-punti msejħin fl-opinjoni qed nitkellmu fuq is-side, qed nitkellmu fuq iż-żgħażagħ, qed nitkellmu fuq ekonomija bluna jaqblu ħafna mal-politika reġjonali li nixtiequ naraw ġewwa Għawdex. Allura dan huma Għawdex stess se jibbenefika minn fondi tal-Unjoni Ewropea sabiex natwaw dawn il-goals il-miri l-Unjoni Ewropea ħejjiet għal-punent tal-Mediterran.